fatt ħarġ minn studju kol reċenti juri li l-pandemija mhux għamlet biss disruption fil-mod kif naħdmu. Iżda wkoll sfortunatament peress li kien hemm ħafna nqas ħruġ tan-nies u għalwa kien hemm ħafna aktar nies id-dar. Dina ġabet f'sitwazzjoni fej ammont sostanzjali ta' nies kellhom ħafna aktar ħin liberu fuq idejhom. U dik tpoġġi r-riskju allura fil-fatt wieħed mill-identifications li turi Responsible Gaming Foundation li inti kun hemm possibilità ħafna akbar li persuna tista' taqaf il-vizzju tal-lob. Jew kwalunkwe vizzju ieħor, jekk hux vizzju tad-drog, jekk hux vizzju tal-alkohol. Meta inti kollok ħafna aktar ħin liberu f'idejk, il-probabilità hija li iktar possibilità taqaf vizzju. Allura rridu naraw li anke hemmhekk permezz tal-ħidma ta' Responsible Gaming Foundation li qiegħda tagħmel, li kemm jista' jkun komplu needukaw sabiex dan ir-riskju naqsuh mill-iktar li hu possibbli. Inti qed tgħid isma' relazzjoni bejn Responsible Gaming Foundation u l-industrija tal-lob tkompli tikber. Li taw morru tnejn flimkien. Mu fl-interess ta' ħadd, la fil-pajjiż tal-pajjiż, la tal-individwu u lanqas ukoll tal-istess operaturi li joffru l-lob. Li jkollok nies li huma vvizzjati fil-lob. U għaliex? Għaliex inti finalment il-probabilità kbira hija li meta l-lob jirkbek, dan ikun qed jirkbek b'mod fl-intir tiegħu. Ġifieri jkun qed jirkbek fil l-aspett ta' xogħol, minn l-aspett soċjali tiegħek, u allura jista' jkun il-probabilità kbira li jwassalek fi problemi finanzjari, u allura jekk inti kollok problemi finanzjari, jekk qed naraw mill-aspett ta' operatur, l-operatur eventwalment ħajtlef dik il-persuna x'ma jkollux iktar flus fejn se jilab. Min naħa l-oħra aħna ma rridux li persuna taqaf il-vizzju tal-lob għaliex kollha problemi wkoll soċjali fil-ħajja tagħha. U allura jaqbel għal kulħadd, kemm għall-individwu, kemm għall-gvern f'sens ta' soċjetà u anke għall-operaturi li ma jkollokx persuni li jaqgħu fil-vizzju tal-lob li l-lob jgħelibhom. Anzi, minn naħa l-oħra kemm jista' jkun nippromovu li jkollok responsible gaming għaliex il-lob irid jitqies bħala attività li wieħed jew pjaċir jagħmilha. Ġifieri inti tmur għax-xogħol normali tibqa' tgħix il-ħajja tiegħek kien mal-familja jew kellha b'mod individwali tiegħek, però finalment jekk inti għandek ammont ċkejken li titilabu bħala sports biex tieħu pjaċir bħala attività, dik tista' tagħmilha. Imma kemm jista' jkun li naraw li dik l-attività mhux telep mbagħad il-kumplament tal-ħajja tiegħek.